eżist. L-ewwel sitta illi smajna fil-ħara lejla turina kemm hu sabiħ illi min jemmen jifrah u min jifrah jifrestettja jagħmel festa. Aħna nifirħu u nistaħlu nitpaxxew u allura nifirħu sinjal ferm akbar għax mhijiex ix-xemx li deret fl-istorija tagħha, imma kif qalilna San Ġwan der sinjal fis-sema mara l-libsa bix-xemx bil-qamar taħt rijlejha u b'kuruna ta' 12 kewkba madwar rasha. Ekku għaliex aħna ferħanin illejla miġburin hawn flimkien fil-Knisja illi ħadmu għaliha missirijietna u b'dan sakrifiċċji ħallew lilna hekk sabiħa. U aħna nistaqsu wkoll imma għaliex inħobbu daqshekk lil-Donna Marija? Għaliex nagħmluha festa hekk kbira fit-tluq tagħha fis-sema? U di tweġiba illi naħseb fil-qosor tagħna hija li Marija hija l-mara li ħabbet, il-mara li jemnet u l-mara li obdiet. Però din iż-żelija tal-fidi li l-Ispiritu Santu nistel f'Marija, Marija stess komplet ħadmitha u kif bit-tagħlim tal-konformazzja. Il-tradizzjoni tgħidilna li Sant'Anna u San Ġoacchim ippreżentaw lil Marija mill-età tagħha xkejkna fit-Tempju biex titrabba l-fett, biex ikollha formazzjoni ta' tfajla ludija kif imiss. U allura talmet u qrat il-konformanza kif kienet id-dawra ta' dawk in-nisa tfajfa li jservu fit-Tempju. Marija emmet, avolja sabet għal-ħaj kbir quddiem għajnejha, illi ma setax tifdu xejn għajbat tal-fidi. Il-fidi ta' Marija kienet sħiħa u kabbrita ila li xriedet temmen tas-sew u tibqa' sota fil-fidi meta beda jibqita u meta semat il-folol tan-nies daqqa jidru warah biex jagħmlu sultan u drabi oħra jidru warah sabiex jisalbuha. Ejjew nimitaw lil Marija fil-trobbija tagħha tal-Bambin Ġesu. Ejjew ninsaħħu il-familji tagħna billi nistgħu ngħidu bħal Marija. Aħna komplejna dak li jidri minna, aħna bdejna u mxejna fuq il-kelma li tajna li kien għarfa l-kunsens tagħna jew li qegħdin nippreparaw biex nagħmlu fil-ġurnata ta' Sfiċ. Jalla illi naslu l-koll biex flimkien mal-Anġlu il-Qaddisin tinfaħħu lil Marija u nifirħu ma' dawk in-nies li għadin ħallu warajna fil-parroċċa tagħna stess ħalli jifirħu bil-wird li għandna nkunu ħalli jifirħu. Però sa dan it-tant rridu li Marija tibqa' tassew id-dawl il-mexxija, tibqa' tassew il-qofol tal-ħajja tagħna fis-sena. U għalhekk sabiħ li n-tempju ta' spiss jew bil-kant jew bil-artan. Salta dejjem furna, issa u għaddejjem. Jiena nemmen
u narfu li nafusna bħala wlied eżistew ejjew nifissru x-xewqat mit-talbiet tagħna. Dawn it-talbiet li wieġbu flimkien tidħol għalina quddiemek lejn il-Verġini Marija. Nittalbit il-Verġini Marija biex tagħmel fiha bħal-farka li ma titħassarx. ħares l-inizjattiva minn kull taħsieb għad-dinja biex tidallejna fil-lina kollha ġmien u sofija. Mulej jisir għadis il-qam daw ix-xewqat li aħna esponejnilek u wkoll dawk li għandna moħbin fil-qiegħ ta' qalbna propju llum il-ġurnata tal-festa tagħna kbierek lilna parroċċa kollha u għamel li s-seħħina aktar li bħabba fil lejn Omna Marija. Inti tgħix istanta għaddejjem ta' dejjem. Gracias.